L-11 ta' Lulju, Richard Cachia Carauna bħala ex-direttur fuq il-bord tal-Airmalta qal li l-management tal-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru kien favur ix-xiri tal-ajruplani RJs. Ma nafx min huma dawn il-management li taw pariri favorevoli fuq ix-xiri tal-RJs. Għax jiena meta kont nitkellem, anke jekk ma kontx responsabbli jiena, fil-perjodu meta ma kontx responsabbli jiena, kont nitkellem ma' executive soħra. They were very thin on the ground, dak li kienu favur the purchase of the RJs. Ġifieri jiena frankament ma nafx għal min qed jirreferi. Frans Camilleri li f'dak il-perjodu kien il-Group Head Administration tal-Airmalta jiġħad dak li qal Cachia Carauna jinsisti li fil-fatt fuq dawn l-ajruplani il-management ġie ppreżentat fatt komplut. Huma akkużi li huma dokumentati mill-fatti kif qatt fl-ittra tiegħi jiena, ġifieri dan min irid jista' jfittex. In-nies ħafna minnhom jew għadhom l-Airmalta jew għadhom ħajjin, ġifieri jistgħu jiġdu l-veraċità ta' dak li qed ngħid jiena. Camilleri kien il-bniedem responsabbli għax-xiri u l-kiri tal-ajruplani kollha tal-Airmalta ħlief fi żmien it-tmexxija ta' B'dawn għalkemm imbagħad tqabbad biex ikompli n-negozjati li kienu diġà bdew fuq ix-xiri tal-RJs. Spjega li ċ-chairman B'dawn sforza li l-management jiffirma stqarrija li kien favur dan il-beħ iżda huwa ma rridx u ta' dan għal Camilleri huwa kellu jsofri. Iżda m'għandux dispjaċir. Jiena kont mill-bidunet kontra il-purchasing tal-RJs, għaliex fl-opinjoni tiegħi ma kienx l-ajruplan adattat għall-kumpanija, u barra minn hekk kif għadlek ġifieri għalija il-mod kif kien qed isiru l-affarijiet ma kienx jinżel. Jgħid li l-barranin ma rridux jemmnu li l-Airmalta kienet ser tixtri dawn l-ajruplani. Frans Camilleri jispjega r-raġunijiet għaliex huwa flimkien moħrajn fil-management tal-kumpanija kienu kontra x-xiri ta' dawn l-ajruplani, fosthom l-ispejjeż involuti u l-problemi illi kienu jagħtu l-magni. Il-fatt li dawn it-tip ta' ajruplani ma tantx kienu nbijaw bħalhom qajjem suspett kemm l-investiment ma kienx għaqli għall-kumpanija għal Camilleri. Skont Richard Cachia Carauna, l-Airmalta xtrat dawn l-ajruplani biex tagħmel lil Malta ħabb fil-Mediterran. Iżda dan il-kunċett miet qabel twielet għal Camilleri għaliex l-istudji li kellhom isiru qabel baqgħu qatt ma saru u għalhekk il-kumpanija spiċċat tuża dawn l-ajruplani għal rotot li ma kinux adattati għalihom. Camilleri qal li ċ-chairman tal-Airmalta ta' dak iż-żmien kien qal lit-tim illi tqabbad biex jinnegozja li l-prezz u l-kondizzjonijiet finanzjarji kienu diġà miftehma mal-kumpanija. F'dan l-isfond Camilleri insisti li n-negozjati kienu vvizjati. Vvizjati fis-sens li, pereżempju, il-proċess ta' kif jinxtraw l-ajruplani ma kienx il-proċess normali li wieħed jistenna mhux biss ġol Airmalta ma ġa kwalunkwe kumpanija tal-ajru.